Mela qabel morna għal dil-waqfa, qasira saqsejtek fuq li kienu għalawa, kienet ħagġa, kuni għajdak ħafna nies li inti gej. Dovret, inti ma rispondejġ. Le, din kienet għajdut l-ġit mill-Partit Laburista, fi żmien li jiena kontadni kif nissepara, u ma wġib ċina li ċina l-għoret ma nħoss illi li xaħat ikun gej ija xaħġa għazina. U għallura ma rridx nistema isni jena hija xi ħaġa ħażina anki jekk ma kinitx il-verità. U għalhekk ma ġibtix. Dak iż-żmien terġa' kont għadni kif għaddejt minn separazzjoni meta ħarġet din il-qlajja u l-qlajja ħarġet biex tweġġa. U aħna nafu inti għalkemm intervistajt politiċi fil-politika joħorġu ħafna qlajjiet illi jkunu personali u jkunu intenzjonati biex iweġġaw dak li jkun fi żmien illi jiena kont għaddej minn separazzjoni. Ħarġet din il-qlajja illi l-mara tiegħi, l-eks mara tiegħi telqitni minħabba li sqabdetni ma' raġel huwa xi jiena gej. Għalkemm din ma kienitx il-verità, din kienet qiegħda tiġri biex min għalihom jagħmlu l-ħsara. Jiena kif attinti ma wiġibtx, pruvajt ninjora, imma darba niftakar ċar kont qiegħed Brussels u jċempel it-telefon u kien għeddefni. Kienet l-ewwel darba li kelmitni personalment fuq it-telefon u kont qiegħed f'dan iż-żmien partikolari. U qalt li isma' qalt li hawn dal-għajdut illi inti sseparajt għax il-mara sabet li inti gej u telqitek. Qalt li din vera, enough. Frizzajtu kif qalt li hekk defni l-ewwel darba li qed tkellimni. Qalt li inti bis-serjetà? Qalt li ħanajdlek, qalt li jiena lija ma jinteressanix inti x'tagħmel fil-ħajja personali tiegħek. Però jekk iċċitjajt mal-mara tiegħek, inti għalija ma jixraqlekx il-fiduċja fil-kariga pubblika tiegħek u niktab fuqek. Għattila defni, għattila. Mhux biżejjed għaddej minn żmien diffiċli li tnoqgħod niddefendi ruħi fuq gidba wkoll, qalt li okej fimtek. U kidbet u qalet din hija qlajja illi mhijiex minnha. Dik l-esperjenza apparti li kienet fuq dan is-suġġett antipatku kienet esperjenza li mill-ewwel uritni x'tip ta' persuna hi defni illi ma tibżax, tmur dritt għal punt u kienet tistenna minn nies illi qegħdin f'kariga pubblika bħal ma kont jien kont għadni membru tal-Parlament Ewropew dak iż-żmien. Illi tmur ċempillek, mhux dejjem kienet tagħmel hekk. Għax kienet tistenna. Ġieli qalet affarijiet li mhux vera fuq in-nies u jien qed ngħid x'għamlethom. Le nafu ma jien qed ngħid x'għamlet. Imma l-punt li qed ngħid jien għax naħseb li dan huwa l-legat il-wirt ta' defni l-imġiba li qi tistenna minant kull min ikun bil-qeda fuq siġġu pubbliku.